Għada musuf tal-majjali li f'biċċerija normalment jintremew issa se jintużaw biex inħolqu materjali tal-kostruzzjoni ta' prestazzjoni għolja. Il-proġett huwa RACE, Recycling Abattoir By-Products for Construction Materials Engineering. L-inizjattiva li għalija l-Gvern qed jinvesti 350,000 euro hija kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea u qed isir fis-sħubija bejn il-biċċerija pubblika, l-Università ta' Malta u l-Koperattiva ta' min irabbi l-majjali. Dan tħabbar waqt żjara fil-biċċerija pubblika fejn il-Ministri Anton Refalo u Stefan Zrinzo Zoppardi iltaqgħu ma' riċerkaturi u rappreżentanti tas-settur involuti fil-proġett. Ġie spjegat kif il-proġett qed jiffoka fuq ir-riċiklaġġ ta' suf ta' ħnieżer u għadam li flimkien jammontaw għal ftit inqas minn 4 tonnellati ta' skart kull ġimgħa, skart li bħalissa jintbagħat għall-inċenerazzjoni. Fl-aħħar snin bħala biċċerija pubblika qegħdin naħdmu biex inkomplu naqsu il-materjal li aħna narmu. Dan il-proġett RACE li permessjaw ħankunu qegħdin nużaw suf u għadam biex jintużaw fil-materjal tal-konkrit, ħankunu qegħdin inkomplu naqsu ir-rimmi tagħna fl-istess ħin nikkontribwixxu għall-ekonomija ċirkolari u nagħtu valur miżjud ukoll lir-raħħala tagħna. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo għalli dan il-proġett jirrifletti l-viżjoni tal-Gvern li jsaħħaħ l-innovazzjoni fil-qalba tas-settur agrikolu u fl-industriji relatati. Għalli dan il-proġett iwaħħad l-innovazzjoni u r-riċerka biex l-iskart jinbidel f'riżorsa. Il-Ministru għal-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Zoppardi qal li l-proġett RACE huwa eżempju ċar ta' kif l-innovazzjoni u l-użu effiċjenti tal-fondi Ewropej jistgħu jitrasformaw sfidi f'opportunitajiet ġodda għall-pajjiż. Innota li dan il-proġett ta' riċerka jista' jwassal għall-innovazzjoni u jikkonferma l-impenn tal-Gvern biex ikollna ekonomija ċirkolari. Il-proġett RACE se jindirizza b'mod doppju kemm l-isfida tal-immaniġġjar tal-iskart tal-biċċerija kif ukoll l-impatt ambjentali tal-materjali tal-kostruzzjoni.